Passatemp li jħodlok ix-xhur għar-riżultat finali. Hekk kif qed titkellem mad-dilettanti li jagħmlu mudelli fuq skala, mill-ewwel jinnota l-passjoni li għandhom għal dan id-delezzju. Xogħol li jsir minn dilettanti ta' kull età u kollu bl-idejn. Netnews kellem ma' Ray Caruana, dilettant li ħadem mudelli ta' skala pjuttost żgħira. Il-modelli l-aħħar li għamilt tnejn, għax aħna f'sena ma tantx nagħmlu wisq għax nidħlu f'ċertu dettall allura jgħodulna ċertu żmien. Dawk huma magħmulin il-biċċa kbira minn kids differenti, mhumiex qegħdin mill-istess kid. Jiġifieri noħroġ b'idea, ikolli idea f'moħħi u nsib il-figurini li naħseb illi immorru l-aħjar biex niforma dik ix-xena żgħira. Għal din l-esebizzjoni ntużat it-tema ta' tmiem l-ewwel gwerra dinjija, hekk kif dis-sena taħbad il-100 sena mit-tmiem tagħha. Fost il-modelli wieħed seta' jsib karozzi, vapuri, ajruplani u modelli oħra li jsiru bil-plastik. F'din l-esebizzjoni dawk li attendew nataw l-opportunità li jkunu ħaġa waħda mal-esebizzjoni hekk kif ivvutaw għall-aħjar modelli skont il-kategoriji. Dwar din l-esebizzjoni tkellimna wkoll ma' Alex Xkembri. L-esebizzjoni li hija 37 waħda konsekuttiva tagħna tinvolvi ħafna xogħol sew ta' organizzazzjoni kif ukoll il-membri stess biex intellgħu modelli ġodda kemm jista' jkun kull sena. Fil-fatt din sena rġajna bħalma minna f'dan l-aħħar sentejn għat-tielet sena ħankunu qegħdin nerġgħu nagħmlu l-People's Choice Award Competition fejn qegħdin xogħol ġdid li sar mis-sena l-oħra lil hawn qegħdin nipoġġuh fuq mejdal tal-apposta u nistidnu lill-pubbliku li jiġi jżurna biex jagħti l-vot tiegħu tliet preferenzi tal-aktar modelli jogħġbu. Fost dawk ir-rebbieħa kien hemm ukoll uħud li rebħu medalji tad-deb f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Wieħed minnhom huwa Ray Aquilina li rebaħ medalji tad-deb fuq il-modelli tiegħu. Dawn modelli tal-għajnjom tal-Fort l-Ingilterra. Ikunhom ħafna, ġifieri meta issemmi kollok isu 200 modell magħhom, hija esperjenza sabiħa ħafna. Meta tajb ħatiħu dak il-awards ma dak il-modelli kollha ġifieri sabiħa ħafna tkun. Il-wirja saret fil-Mużew Marittimu fil-Birgu.